Tlet Baħrin ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta, 13 mil nautiku l barra minn Malta war il-bastiment irreġistrati Togo inqasam hekk kif beda diħel l-ilma. Is-sejħa l-lajnuna għand il-Forzi Armati ta' Malta daħlet ftit wara d-9 tal-erba filgħaxija, hekk kif it-tanker li Disandra kien fil-Grigal ta' Malta. Il-Forzi Armati skattat b'operazzjoni delikata ta' salvataġġ f'baħar jibla l-art, tant li l-mewġ beda jlaħħaq il-5 metri. Fil-fatt l-armata qalet li l-kundizzjonijiet kienu mill-aktar perikolużi u ta' sogru għall-ħaddiema tas-salvataġġ tal-armata. Ir-rieħ fil-baħar kien saħan sitra b'qawwa ta' forza 8-9. L-operazzjoni ta' salvataġġ saret permezz tal-petrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta Melita 1 u helikopter. It-tlet baħrin salvati kienu żewġ Eġizzjani u Rumen. Dawn il-persuni flimkien mal-membri l-oħra tal-ekwipaġġ iddaħlu f'xatt it-tiben. Fortunatament ħadd ma kien jeħtieġ iddaħħal l-isptar. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri rringrazzja lil ħaddiema tal-Forzi Armati ta' Malta li wettqu operazzjoni biex jissalvaw il-ħajjiet b'mod differenti mis-soltu. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' OnePlay.